Ġenituri ta' studenti f'pajjiżna qed ikunu mwissija biex joqogħdu attenti wara li fl-aħħar jiem feġġew każi ġodda ta' skejbis fl-iskejjel. Dan kien ikkonfermat minn ittra li tqasmet f'numru ta' skejjel u li Net News irċieva kopja tagħha. L-iskejbis hi infezzjoni tal-ġilda ikkawżata mid-dudu tal-iskabja meta dan iħaffer f'wiċċ il-ġilda. Id-dudu jittieħed l-aktar minn kuntatt dirett fit-tul mal-ġilda u l-infezzjoni meqjusa li tittieħed malajr u b'mod faċli sakemm dawk affettwati ma japplikawx trattament mill-ewwel. Madankollu l-problema hi li s-sintomi ġeneralment jiżviluppaw bejn ġimagħtejn u 6 ġimgħat wara l-ewwel kuntatt mal-persuna infettata. Fl-ittra maħruġa mid-Direttorat għal promozzjoni tas-saħħa u l-prevenzjoni tal-mart, il-ġenituri jiġu mwissija li t-tfal tagħhom jista' jkun li ġew esposti għall-iskejbis fl-iskola. Net News ipprova jagħmel kuntatt mal-Ministeru tas-Saħħa fejn tlabna informazzjoni dwar li ma skejjel huma affettwati u xi prekawzjonijiet ittieħdu. Madankollu aktar minn 24 sija wara bqajna bla tweġiba.